Il-qorti laqet it-talba ta' Afrikija Airways biex ikun rilaxxat l-ajruplan Airbus A320-214 li nhar 23 ta' Diċembru kien maħtuf minn żewġ Libjani u tniżżel f'Malta. Din id-deċiżjoni ttieħdet minn Maġistrat Anthony Vella li qudiemu bdew jidhru wkoll iż-żewġ Libjani li issa qed jaffaċċjaw proċeduri fil-Qorti Maltija, proċeduri b'diversi akkużi li jistgħu iwasslu sahomor il-ħabs. Id-deċiżjoni tal-Maġistrat Vella kienet ikkonfermata fi stqarrija tal-Gvern u tieħdet wara li tul il-jum tal-ħamis kienet formalment ippreżentata lill-qorti l-inkjesta magħmula mill-Maġistrat inkwirenti Doreen Clark. Inkjesta li fost oħrajn kelmet lil diversi xhieda fosthom il-passiġġieri kollha li kienu fuq l-ajruplan u l-membri tal-ekwipaġġ. Jirriżulta li fl-inkjesta ġew elevati żewġ black boxes mill-ajruplan li nżammu għal finijiet tal-proċess ġudizzjarju. It-talba biex l-ajruplan ikun rilaxxat saret tul il-jum tal-Erba' meta l-Maġistrat Vella beda jisma' l-kumpilazzjoni. Ir-rikors fis-sem Afrikija Airways sar minn avukat tad-ditta legali Fenek and Fenek. Minkejja l-permess tal-qorti biex l-ajruplan ikun jista' jitlaq minn Malta, dan ma telaqx immedjatament għaliex l-inġiniera tal-linja tal-ajru jridu jagħmlu l-manutenzjoni meħtieġa biex ikunu ċerti li l-ajruplan ikun jista' jtir. Wara jkunu jridu jinħarġu l-permessi mill-awtoritajiet Maltin biex l-ajruplan iħalli Malta.